F'Marzu ta' sena ilu saret l-hekk imsejħa Camino Maltes de Santiago de Compostela, pellegrinaġġ li ħal il-diversi Maltin lejn Spanja. Il-lejla stess għandha tibda verżjoni marittima ta' dan l-istess pellegrinaġġ, organizzat mill-Fondazzjoni Gabaron fi Spanja bisħab ma' Xirkamini li hija organizzazzjoni Maltija mhux governativa li fil-fatt tagħmel il-pellegrinaġġ fuq l-art. Mien fl-istudio għandi l-Sur James Portelli wieħed mill-organizzaturi Maltin ta' dan il-pellegrinaġġ. Insellimlek James. Insellimlek Joe lilek u l-semmija kollha. James, qabel nitkellmu dwar dan il-pellegrinaġġ innifsu, tina ftit tarif kemm dwar il-Fondazzjoni Gabaron, kif ukoll dwar il-Xirkamini li hija l-organizzazzjoni Maltija li semmejna. X'inhi l-ħidma tagħhom? Mela, jekk nibda minn Xirkamini, Xirkamini hija organizzazzjoni volontarja reġistrata Malta u l-aċċent tagħha hija li tfittex, tirriċerka u timxi mixjiet li aħna ngħidulhom jew heritage walks jew faith walks li fl-opinjoni tagħna kienu jaqdu l-Ewropa ħafna snin u sekli anzi qabel kien teżisti l-Unjoni Ewropea għaliex pellegrini kienu tilhom il-Ġermanja biex jinżlu Ruma, minn Canterbury biex jinżlu ukoll forsi Ruma u biex javvjaġġaw minn Franza għal Spanja u hekk. U wkoll nimxu daw il-mixjiet. Il-Fondazzjoni Gabaron hija fondazzjoni iddedikata għall-arti, imma l-arti bħala forza li taqqat. Wara hemm Chris Gabaron li wkoll se jkun fuq il-sailing boat fuq dan il-vjaġġ li huwa artist ta' fama internazzjonali fil-fatt li magħruf ukoll għal xogħlijiet u installazzjonijiet artistiċi li kellu minn żmien pereżempju l-Olimpjadi ta' Barcellona, il-bolla tal-paċi li kienu ħarġu il-UNESCO kif ukoll monument li hemm f'Central Park ukoll l-Amerika li huwa proprju jkommemora 70 sena tal-United Nations. Ġifieri hija fondazzjoni bbażata fuq l-arti bħala jgħidu hekk unifying force. Tajjeb, mela issa nistgħu nitkellmu dwar dan it-tip ta' pellegrinaġġ. U għaliex isejħulu Camino Maltes de Santiago de Compostela. Ħafna semgħu biha. Mela, Camino de Santiago de Compostela huwa isem ġeneriku għal ħafna kammini. Mbagħad fih jiżdied ħafna drabi l-isem tal-pajjiż minn fejn jibda. Oriġina sewwa. Daqshekk, ġifieri għandek il-Camino Frances de Santiago, il-Camino Aragonez, għandek il-Camino b'isem Ġermaniż li huwa l-Jakobsweg. Allura tagħna jsir il-Camino Maltese de Santiago de Compostela għaliex jibda minn Malta. U meta varajni is-sena l-oħra tajna lil Santiago l-itwal kammino fl-Ewropa li għandhom fil-fatt tant kienu ferħanin bina li l-Gvern Spanjol irregala lil gvern ta' Malta dik li ngħidu la Hito li għal Waymark bil-kilometri li l-ambasċatur Spanjol flimkien mal-ambasċatur Malti għal Spanja kixfu barra Sant'Angelo, l-lumja tourist attraction barra Sant'Angelo. Huwa pellegrinaġġ, però x'inhu l-iskop tiegħu? Mela, il-pellegrinaġġi antikament kienu biskop reliġjuż. Wieħed jaħseb li kienu biskop reliġjuż għax ħafna jgħidu wkoll li kien mezz kif wieħed jakkwista dak li seħlu kredenzjal, dak li llum iseħlu passaport, ara bih bniedem bl-iskuża ta' pellegrinaġġ seta' jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor. Il-pellegrinaġġi huma famużi anka fil-letteratura minn żmien Chaucer, il-Pilgrim's Tales fil-fatt huma pellegrini li mixin minn Canterbury għal postijiet oħra fl-Ewropa, forsi Ruma, forsi Santiago. Però llum il-ġurnata l-iskop tiegħu mhux wieħed reliġjuż biss, għalkemm hemm ħafna li jimxu għal skopijiet reliġjużi. Anke l-kelma pellegrinaġġ nassoċjawha mal-aspett reliġjuż vera. Daqshekk. Fil-fatt aħna nimxuhom bħala mod reliġjuż. Però hemm min anka jimxi għal skopijiet sportivi, ta' saħħa, soċjali, bħala mixja biex wieħed ikun il-bot mill-uffiċċju għal ġimgħatej u mill-istorbju rutina ta' kuljum u jgawdi l-mixi fil-kampanja mal-ħbieb, ġifieri llum l-iskop huwa wieħed ħafna iktar wiesa'. U mill-lejla nistgħu ngħidu li se ta' bidu għal l-istess pellegrinaġġ iżda din id-darba pellegrinaġġ li se jsir bil-baħar. Kif beda żadana l-avveniment mill-lejla, minn hawn ftit ieħor, u vera se jibda? Daqshekk, iva.
Meta varajna l-pellegrinaċ is-sena l-oħra, kellna mill-ewwel kellna rispons pożittiv. Sissa mxew forsi maddu kważi 600 ruħ diġà f'da l-aħħar sena li minn daw is-600 li mxew il-parti ta' Malta qisu kważi 40 imxew is-sezzjoni ta' Sqallija wkoll u kważi 30 imxew is-sezzjoni ta' Sardenja wkoll. Tnejbis komplew fi Spanja sissa sa Santiago għal raġuni li tista' tagħmlu kif bl-Ingliż by installments. Ftit nies għandhom il-leave biżżejjed biex jagħmluh għax jekk tagħmlu mill-bidu sal-aħħar se jħodlok 3 xhur. Però peress li ħafna minnu jaqsam il-baħar, kellna rikjesta biex nistudjaw kif da jista' jsir ukoll bl-art u bil-luħ. U l-Fondazzjoni Gabarron offrew li blajnuna tal-Awtorità tat-Turiżmu kif ukoll blajnuna ta' Heritage Malta li enuna ħafna f'dal-proċessi miż-żewġ awtoritajiet studjaw kif dan jista' jsir. U fil-fatt se jiġi varat mill-lejla, l-lejla nimxu mir-Rabat sal-Birgu, il-Birgu jkollna quddiesa u barka tal-Pellegrin fil-kolleġġjata ta' San Lawrenz peress li hija marbuta mal-istess storja tal-Pellegrini u tal-Ospitalieri, ovvjament il-Kavallieri ta' San Ġwan, u minn hemmhekk jaqbdu id-dajsa u jsalpaw għal Sqallija l-ewwel, hemm xi 3 portijiet fi Sqallija minn Sirakuża u jitilgħu mal-Lvant ta' Sqallija u minn hemm iduru għal Lipari u jkomplu għal Palermo, minn Palermo għal Cagliari, Cagliari Calaforte, Calaforte għal Mahon u jkomplu għal Barcellona. Bdina id-dajsa ta' loħ ġifieri. Bid-dajsa loħ. U interessanti li biex il-kredenzjal dan għal-Pilgrim Passport, il-kredenzjal ikun validu biex tuħu ċertifikat minn Santiago, hemm 4 modi kif tista' tagħmel dan il-vjaġġ. Jew bil-mixi, jew fuq żiemel, jew fuq rota, jew bil-luħ. Allura dal-kamino tagħna imma l-Fondazzjoni Gabarron se jkun magħmul bil-pass fil-parti ta' Malta u fil-parti ta' Spanja, però l-parti kollha fin-nofs, ġifieri fuq il-baħar. Minn Malta sa Spanja prattikament se tkun kollha fuq il-baħar. Però hemm din għall-parti minn Malta, l-pellegrinaġġ minn Malta, tina ħajtlaq minn Rabat sal-Birgu, ġifieri għandkom rotta. Iva, rotte eżistenti, fil-fatt ir-rotot kellna wkoll nivvalidawhom ma' Spanja, involvew l-Istitut Storiku u l-Istitut Marittimu wkoll għall-parti tal-baħar biex nivvalidaw di. Meta aħna ħriġna r-rotta tagħna ma kienx biss ħlejqa, ġisibna kredenzjal li kien ħareġ il-Gran Mastru Vinja Kort lil ċertu Don Juan Benegas li beda l-mixja tiegħu mir-Rabat u pjantajna l-mixja tagħna minn kif wieħed jgħaddi mill-irħula eżistenti mill-parroċċi li għandna mir-reġistru tal-1436 tal-Isqof Senatur De Mello li kienu appuntu l-parroċċi li kienu jeżistu fi żmien Aragonis ta' Malta, ġifieri mir-Rabat għal-Ħażabbuċ, għas-Siġġiewi, limiti tal-Rendi biex wieħed jidħol iż-Żurrieq taqsam għal-Bir Miftuħ, minn Bir Miftuħ ħalaxa li dak iż-żmien kien għadu parti miż-Żejtun, Żejtun għal Żabbar li wkoll kien għadu parti miż-Żejtun, u minn hemm wieħed jidħol fit-tlet bliet. Ġifieri xorta għandkom il-mixja fuq l-art. Iva. Bħala parti minn dan għall-pellegrinaġġ li ħatamlu. Iva, fil-fatt il-lejla se nimxu 34 kilometru bil-lejl. Nibdew fl-10 u naslu fil-ħin għall-quddisa tas-7 il-Birgu. Ġifieri il-Maltin jipparteċipaw f'dawn il-pellegrinaġġi ta' kull sena għax intom torganizzaw se nibda bagħad il-pellegrinaġġ fuq l-art. Iva jipparteċipaw mhux biss f'tagħna Malta imma anke f'pellegrinaġġi simili anke ta' Santiago ġo Spanja stess. Spanja żomm reġistru ta' kull ċertifikat li toħroġ. Kważi 500,000 pellegrin jieħdu ċertifikat fis-sena minn Spanja. Meta naraw l-istatistika tal-Maltin qed ngħidu li 0.1% tal-popolazzjoni Maltija kull sena tagħmel pellegrinaġġ li tihom ċertifikat f'Santiago. U da jista' jkun bil-mixi, bil-rota. Yes, ġifieri iva, ġifieri hawn konkurrenza qawwija mill-Malti li jħobbu dan it-tip ta' pellegrinaġġi għal skopi diversi kif għadda minn reliġjużi u min forsi bħala mod ta' passatemp jew sport. Ġifieri lejla fixin
Min Rabat u fixin se jibda l-pellegrinaġġ. Fl-10 ta' flaxija nitilqu minn barra l-katakombi ta' San Pawl, nixbdu għal qoddim il-grotta, nkomplu għall-imdina minn hemm s-saqqajja u naqbdu r-rotta li fl-aħħar twassalna l-Birgu fis. Mbagħad jitlaq il-vapur wara qudis għal-ġvera. Il-vapur bħalissa qiegħed salpat qudiem il-Mużew Marittimu il-Birgu. U minn hemmhekk jibda mbagħad ir-rotta tiegħu lejn Spanja. Minn hemmhekk jibda r-rotta tiegħu u fuq il-dajsa wkoll hemm wieħed li hu jgħidulu chronicler fil-fatt li huwa mhux biss se jżomm il-logbook u d-diary tal-ġurnata tagħhom tal-vjaġġ, però fl-istess ħin huwa wkoll artist li se pinġi xeni tal-vjaġġ tagħhom kif ukoll jieħdu ritratti u dawn nibdew intellawhom fuq is-sit tal-Camino Maltese, caminomaltese.mt biex wieħed jista' jsegwi anka il-vjaġġ tagħhom huma u sejrin lejn Spanja. Kemm se jieħu dan il-vjaġġ, James? Bil-baħar qed tħares lejn almenu ġimagħtejn, mbagħad l-art jkomplux mill-ewwel bl-art jew le wieħed irid jara għaliex ovvjament ikun is-sajf imma jekk wieħed irid ikompli bl-art minn Barcellona sa Santiago dik il-parti biss bl-art għandha 6 ġimgħat. Bil-mixi? Iva, bil-mixi. Sur James Portelli minn Xir Kamini, organizzazzjoni Maltija li torganizzaw koll il-mixjiet lejn Santiago di Compostela. U għatana tarif dwar il-verżjoni marittima ta' dan il-pellegrinaġġ li appuntu se jibda mill-lejla.